Delegazzjoni tal-Partit Laburista formata mid deputat mexxej Alexa Ġus-Saliba u l-kap eżekuttiv Leonid Mackay żaret il-bajja ta' Tuffiħa fejn iltaqat mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA u d-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni fejn iddiskutew il-ħidma kontinwa biex jinżammu fl-aħjar stat il-bajjiet f'pajjiżna. Dan anke fl-isfond tal-andament pożittiv li qed ikompli jirreġistra s-settur turistiku lokali. Hawn ġew spjegati l-miżuri estensivi biex tali postijiet pubbliċi jinżammu notfa, siguri u aċċessibbli għat-turisti u anke għal Maltin. Waqt li ġiet enfasizzata l-importanza tal-Blue Flag f'diversi bajjiet, xhieda tal-livell għoli fil-kwalità. Saret ukoll referenza għall-investimenti fl-aċċessibilità biex persuni b'diżabilità jgawdu l-bajjiet bl-akbar faċilità. L-awtoritajiet spjegaw kif permezz ta' ftehimiet ta' finanzjament tal tamir u magni speċjalizzati qed tissaħħaħ il-manutenzjoni regolari tal-bajjiet filwaqt li timijiet iddedikati jissorveljaw il-ħidma fuq il-post biex jiġi żgurat li l-standards jinżammu tul l-istaġun tas-sajf. Tema oħra diskussa kienet is-sigurtà tal-għawwiema fejn ingħat li lifeguards ikunu preżenti kuljum fuq ħafna mill-bajjiet biex jipprovdu assistenza u intervent immedjat fejn ikun meħtieġ, kollaborazzjoni wkoll mar-Red Cross u l-Isptar Mater Dei. L-MTA tenniet li l-operat tas servizzi fuq il-bajjiet jibqa' dej sal-aħħar Ottubru, b'estensjonijiet fejn ikun meħtieġ skont il-ħtiġijiet u l-andament. F'kumment lil One News, il-kap eżekuttiv tal-MTA Carlo Mikallef tenna li l-esperjenza pożittiva li qed igawdu kemm il-Maltin kif ukoll it-turisti jixida tal-impenn biex Malta tibqa' destinazzjoni turistika ta' kwalità għolja matul is-sena kollha. Turiżmu huwa b'saħħtu, dejjem qegħdin nattiraw turiżmu li qiegħed iħalli iżjed fil-pajjiż. Qegħdin naraw żieda tajba ħafna fix-xitwa u dak huwa il-mira u l-għenija tagħna li jkollna turiżmu qawwi s-sena kollha sabiex niżguraw li l-industrija tkun profitabbli s-sena kollha. Sa ftit żmien ilu il-hotels kienu jalqu fix-xitwa, in-nies kienu jieqfu mix-xogħol, kienu jitolbuhom jaħdmu iżjed fis-sajf biex iżommuhom fix-xitwa. Illum qegħdin naraw li għandna turiżmu qawwi s-sena kollha, fix-xitwa fil-fatt kellna żieda ta' madwar 16% turiżmu fuq is-sena l-oħra li kienet rekord. Raymond Dizira li hu responsabbli mid-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni spjega l-ħidma li ssir minnhom b'kollaborazzjoni mal-MTA. Mis-7 ta' flus, 7 ta' flaxija għaddejjin li jbattu bins u kull ħaġa li jkun hemm bżonn. Mbagħad noqogħdu attenti wkoll anke minħabba affarijiet mal-MTA u mbagħad naħdmu ħafna wkoll minħabba hawnhekk hija żona li anke jkun hawn il-fkieren ukoll. Noqogħdu attenti li ma nintervjenux f'affarijiet li nistgħu ħsara l-affarijiet. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej Laburista Alexa Ġus-Saliba saħaq li dan kollu hu possibbli frott investiment kontinwu mill-Gvern Laburista fl-infrastruttura turistika, fil-prodott turistiku u fis-servizzi offruti lill-viżitaturi. Kien xieraq li anke bħala Partit Laburista l-ewwel u qabel kollox niġu hawnhekk sabiex insellmu lil dawk il-ħaddiema li matul dawn il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin ser ikun qegħdin jagħtu dan is-servizz tant importanti sabiex fuq il-bajjiet tagħna jkollna l-ordni u jkollna bajjiet Blue Flags illi issa għandna 13-il waħda madwar il-pajjiż illi jkunu fl-aqwa tagħhom.